F'Marzu 2011 il-Parlament Malti approva mistoqsija li f'Mej jintużat fir-referendum dwar it-tħul tad-divorzju f'pajjiżna. Mistoqsija li tresqet mill-Oppożizzjoni Laburista u li magħha qablu ż-żewġ deputati tal-Gvern, Jeffrey Pulicino Orlando u Jasmine Mulliet. F'April imbagħad il-Prim Ministru Lorenz Gonzi baqa' jċaħħad li l-2800 żagħżugħ milli votaw fir-referendum minkejja li kienu għalqu 18-il sena. Fl-istess xar bdew jitqasmu l-voti u ħodd minnhom bdew jintilfu, xi ħaġa illi qajmet kontroversja mal-pajjiż. U f'Kastilja l-Uffiċċju tal-Prim Ministru awtorizza xarejn time off lill-uffiċjaloli tal-Gvern u d-Deputat Segretarju tal-Kabinett Franz Burch biex ikun jista' jikkampanja kontra dħul tad-divorzju. F'Mej jumbat wara kampanja qalila l-poplu vota b'maġġoranza assoluta favuri dħul tad-divorzju responsabbli minkejja l-kampanja li għamel Lorenz Gonzi u n-nies qrib tiegħu f'Kastilja u d-Dar Ċentrali. Fir-referendum li ra l-parteċipazzjoni ta' kważi 73% tal-poplu Malti, l-iva kiseb maġġoranza assoluta ta' 53% fil-waqt li ġabu 47%, riżultati li fisser maġġoranza ta' aktar minn 14,500 persuna. Iżda minkejja l-verdett tal-poplu Lorenz Gonzi baqa' jinsisti li joħodha kontra l-opinjoni tal-maġġoranza assoluta tan-nies. Tant li fil-Parlament f'Ġunju, Lorenz Gonzi kien fost dawk li votaw kontra illi pajjiżna jdaħħal din il-liġi wara l-vot tal-iva fir-referendum. F'Lulju mbagħad il-President ta' Malta George Abela affirma l-abbozz tal-liġi dwar id-divorzju biex hekk ġie fitmiemu l-aħħar stadju ta' proċess twil illi kellu jwassal biex dan id-dritt ċivili jidħol fis-seħħ. Xi ħaġa li ġrat is-Sibt l-ewwel Ottubru, meta fl-istorja ta' pajjiżna dan il-jum ser jibqa' nfakkar bħala l-jum li fih iċ-ċittadini Maltin ingħataw id-dritt ta' divorzju. Għalkemm dawk li jridu jieħdu d-divorzju kellhom jistennew sa 2-3 Ottubru meta l-qorti bdiet taċċetta l-ewwel applikazzjonijiet ta' dan id-dritt ċivili. Dwar dan u aktar l-erba' fil-5 u nofs ta' flaxija One News Serixandar Review 2011.